ġie mniedi għal 11-il sena konsekuttiva il-Malta Comic Con li ser ikun qed isir taħt it-tinda tal-MFCC f'Taqali fit-2 u fit-3 ta' Novembru. Il-Malta Comic Con huwa avveniment ta' jumejn li ċelebra l-kreaturi tal-comics, kodba comics, films, serje ta' televiżjoni, lob tal-mejda, lob tal-kompjuter, lob tal-irwol, cosplaying u kważi kull ħaġa li hija relatata mal-kultura tal-comics. Avveniment divertenti u edukattiv fl-istess ħin u fiż-żewġ tiem se jkun hemm materjal maħsub speċifikament għat-tfal u materjal speċifikament maħsub għal udjenza matura. Madankollu attenzjoni partikolari dejjem tingħata lejn il-provvista ta' pjattaforma għal protagonisti biex jiltaqgħu mas-segwaċi tagħhom. Din is-sena ser ikun ukoll mniedi tieni edizzjoni ta' pubblikazzjoni speċjali li din is-sena se tkun dwar fattati fl-istorja ta' Malta li se tkun ċelebrazzjoni ta' artisti Maltin u barranin li jnaqdu biex waslu stejjer permezz tal-comics. L-ismijiet se jkunu komunikati fi żmien qasir iżda l-organizzaturi iwedu li se jkun hemm xi ismijiet verament kbar din is-sena f'dak li għandu x'jaqsam id-dinja tal-comics.